Fil-Birgu bis-Swit l-Oratorju San Giuseppe kienet qed titħaffer trinka biex jitqiegħed kejbil tad-dawl. Iżda l-pjanijiet kellhom jinbidlu xi ftit għax fil-post instab skeletru ta' adult, sejba li ntlaqet b'entużjażmu minn arkeologi u storiċi f'pajjiżna. Il-post issa ikun mistħarreġ mis-Sovrintendenza tal-Patrimonju Kulturali. B'mod immedjat ittieħdu l-passi biex is-sejba tkun preservata bl-aħjar mod. Żjara fuq il-post stajna ninnutaw li l-iskeletru diġà tgħatta b'materjal apposta biex ma ssirx ħsara. Anthony Paċ mid-Dipartiment tas-Sovrintendenza spjega li l-analiżi fuq l-iskeletru diġà bdiet issir biex ikunu determinati ċertu aspetti fost oħrajn il-ġeneru. L-analiżi li jkun hemm issir fuq is-snien, fuq it-tul, fuq il-pelvis, fuq is-sinsla tad-dar, eċetera, eċetera, daw il-partijiet tal-anatomija li jagħtu dina l-informazzjoni bażika. Jista' jkun illi ma jkollniex din l-informazzjoni għax jiddependi fuq x'fadal mill-iskeletru jew le, x'kien fadal jew le. Paċ stqar li s-sejba tal-iskeletru tista' titfadawl fuq għajdut li fis-seklu 16 f'din iż-żona kien hemm ċimiterju marbut mal-Knisja Parrokjali ta' San Lawrence. Jingħad li evidenza dwar dan iċ-ċimiterju qebet sas-seklu 19. Anthony Paċ stqar li jeżistu bosta ipotezi brabta ma' din is-sejba. Fosthom hemm il-possibilità li dawk li mietu fl-assedju l-kbir indifnu f'dan il-post. Jista' jagħti il-każ, imma f'dan l-istadju huwa diffiċli tajt. Wieħed ikun forsi jista' jagħmel xi datazzjoni fil-futur biex naraw id-data ta' dan l-iskeletru. Għax hekk huwa qabel l-assedju jew inkella ferm u ferm wara, allura mhuwiex tal-assedju. Ma rridux ninsew illi s-sit kien użat għal ħafna snin, anki wara l-assedju mbagħad bil-mod beda jkun abbandonat. Il-preservazzjoni tal-iskeletru saret biex ġenerazzjonijiet tal-ġejjieni ikollhom l-opportunità li jirriċerkaw il-post. Ix-xogħol li kienet isir fiż-żona ħajt kompla billi sar tibdil fil-pjan oriġinali.